Hija l-pantomima bil-Malti li qed tittella din is-sena fl-Istitut Kattoliku fil-Florjana. Pento li tikkonsisti f'divertiment mill-aqwa għall-familja kollha, kif spjegalna sew Rodney Gauci li huwa kemm l-awtur ta' din il-pantomima kif ukoll id-dama. Is-sabiħ tagħha li l-familja kollha tista' tgawdiha għax fil-waqt li dawk li huma iżgħar qegħdin jirċievu dina il-ħrafa, jitqu bl-affarijiet li huma aktar slapstick u bil-mannerisms u l-characterizations ta' daw il-karattri li jidhru anke maġiċi, jiena bħalissa qiegħed nofs maġiku sewwa għadni ma biddilx inful. Però il-kbar mbagħad jirċievu il-leż l-oħrajn, il-leż kif qed ngħidu l-leż soċjopolitiċi, is-satira, l-affarijiet li huma innuendos fini, pereżempju, li ovvjament it-tfal ma jifmux, ma jirċivux jgħaddu minn fuq rashom veru, ma allura l-kbar jirċifuhom u b'mod differenti jkunu jistgħu igawdu l-panto. U bekk nistgħu ngħidu tassew u jiena nemmilha bisħieħ li l-pantomima hija show għall-familja kollha. Il-pantomima tinvolvi ħafna xogħol li jkun ilu li beda xhur sħaħ qabel ma tittella l-pantomima. Kif spjegalna sew Pawlu Testa li ilu jtella l-Pento bil-Malti għal dawn l-aħħar 21 sena. Isa però waħda mill-ikbar produzzjonijiet li tista' tagħmel għax tinvolvi ħafna affarijiet, għandha ħafna sections. Toffri spettaklu, kant, live, or band live, ġifieri hija maqsuma koll b'ħafna affarijiet li flimkien joffru spettaklu, ix-xenarju hawnhekk għandna xorti li x-xenarju naraw immovimentat, jinbidel bl-bżonn ta' blackouts, minnu nnifsu l-bidla ġib spettaklu, għax mhux in-nies jagħmlu xeni, kollox jimxi waħdu qed tifhem, hemm ħafna affarijiet li jagħmilha spettakolari. Il-Pento bil-Malti ta' din is-sena b'direzzjoni ta' Rej Abdilla se toħodna fid-dinja ta' taħt il-baħar ta' Atlantis u lilin fejn ir-Re Tritoni fassal l-aħħar strateġija biex jirrisolvi l-kriżi tal-ibħra milli jiftaqru billi jżewweġ lill-bint Ariel lil wieħed mit-tfal ta' Mogul. Pjan li kien ikun ta' suċċess kieku Ariel ma xtaqinx titla' fil-wiċċ tfittex il-ħolm tagħha billi tipparteċipa f'Love Island biex issib l-imħabba vera.